a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħoti eżies inġbarna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija flimkien bħala aħwa u għalhekk nduru lejn il-mulej li sejħilna biex niċċelebraw propju din il-qudiesa, narfu li għandna bżonn il-ħnina tiegħu u nitolbuh iħen għalina. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna inġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Elija minn Tisbi ta' Gilead qal lil Aħab: Daqskemm hu ħaj il-mulej Alla ta' Iżrael li jien inservi qudiemu ma jkunx hemm dawn is-snin la nida u lanqas xita jekk mhux meta nitkellem jien. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: Itlaq minn hawn, iġbed lejn il-vant u mur inħeba fil-wied ta' Kerit bis-swit il-Ġordan. Inti tixrob mill-wied u jien ikkmandajt li t-xawl jitimek hemmhekk. Elija tela u għamel kif qallu l-mulej u qatt ħdejn il-wied ta' Kerit bis-swit il-Ġordan. U t-xawl kienu jġibulu ħobsu laħam ma' sebħ u ħobsu laħam fil-għaxija u kien jixrob mill-wied. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr l-Alla. Sam responsorjali, l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Nerfajnija lejn l-għolijiet, minejn se tiġini l-għajnuna? L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Flimkien, l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Ma jħalli qatt li riġlek jotor, ma jonos dak li ħarsek.
Ara la jonos u lanqas jorqod dak li ħares lill-Iżrael. Flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Il-mulej hu dak li ħarsek, il-mulej hu id-del tiegħek fuq lemintek. Ma tolqtokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl. Flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Iħarsek il-mulej minn kull deni u jħarislek ħajtek. Il-mulej iħarsek fil-ħruġ u dħul tiegħek minn issa u għal dejjem. Flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif raq il-folol, Ġesu tela fuq il-muntanja, għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Ħenjin l-imnikta għaliex huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom gwirthom l-art. Ħenjin dak li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja għaliex huma jkunu mxabbajn. Ħenjin dak li jħennu għaliex huma jsibu ħniena. Ħenjin dak li huma safja f'qalbhom għaliex huma jaraw lill-Alla. Ħenjin dak li jġibu l-paċi għax huma jissejħu quliet Alla. Ħenjin dak li huma ppersegwitati minħabba is-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqillaw kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Hekk kienu jippersegwitawhom lill-profeti li kienu qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħoti eżis, illum għandna lista ta' sentenzi, id-diskors tal-muntanja tal-mulej, li qal lid-dixxipli tiegħu. Imma kull waħda hija b'saħħitha ħafna u hi mod kif aħna għandna ngħixu. Huwa programm ta' ħajja. Huwa programm ta' ħajja li aħna rridu nadottaw għalina l-ewwel nett. Il-faqar fl-ispiritu li ma nkunx marbut mal-affarijiet tal-ħajja, mal-affarijiet tad-dinja. Għax ħafna drabi huwa faċli li tiġri li nintrabtu mal-affarijiet ta' din id-dinja. Ġesu qed jgħidilna li min huwa fqir fl-ispiritu mhux marbut mal-affarijiet ta' din id-dinja li jassruna, li ifixkluna wkoll fil-mixja tagħna lejn is-sema flimkien mal-mulej, tagħhom hija s-saltna tas-smawiet. Ħenjin l-imnikta, mhux għax il-mulej jridna nkunu imdejqin, imma imniktin minħabba inki aħna naraw l-affarijiet imorru għal kuntrarju, aħna nkunu muġġwajn minħabba oħrajn li jagħmlulna l-ħsara, minħabba l-affarijiet li ngħaddu minnhom tul il-ħajja, ma jimpurtax.
imma jekk noffru dan kollu lil-mulej għal konverżjoni tal-mitimbin, nistgħu noffru wkoll għal vokazzjonijiet, għandna bżonn noffru il-ħajja tagħna kollha kemm hi niddedikawha dak kollu li nagħmlu, dak kollu ngħaddu minnu biex jiżdiedu wkoll aktar vokazzjonijiet, mhux il-mulej ma jibgħatx, il-mulej jibgħat dejjem, imma il-bniedem mhux dejjem iwieġeb. Hemmhekk aħna nkunu mfarġin. Il-kumplament m'hemmx għalfejn għaddih, imma l-aħħar parti sa nenfasizza fuqha. Ħenjin dawk li huma ippersegwitati. Jekk aħna nimxu fit-triq tas-sewwa sa niġu dejjem ippersegwitati b'xi mod jew ieħor. Ejja, l-ewwel nett ix-xitan jagħmel festa b'min jimxi wara il-mulej biex ifixkirlu t-triq. Inkej id-dinja mu tantx tatik spiritu ta' kuraġġ biex tgħix il-liġi tal-imħabba li Ġesu urina bħala l-ogħla u l-aqwa liġi li għandna fuq kollox għax Alla hu imħabba. U biex ngħixu l-imħabba tfisser jridu nagħmlu sagrifiċċji kbar u niġu persegwitati inki f'dawn is-sagrifiċċji li aħna nagħmlu. Ma jimpurtax. Laqqas ukoll għaliex Ġesu jgħidilna wkoll li ħlaskom huwa kbir fis-smawiet u aħna l-insara maħniex qegħdin biex nintrabtu nniżlu l-ankri nniżlu l-eruq tagħna f'din id-dinja. L-eruq tagħna irid ikun l-eruq fl-ispiritu tal-verità, tal-ħajja u tas-sewwa li hu Ġesu Kristu. Li jrid iwassalna biex ingawdu lilu għall-eternità għal dejjem fis-sema pajjiżna. Eżis ħuti, ejjew issa nduru lejn il-mulej. Aħna mhux biss konvinti ma nemmnu li jekk irresqulu dan it-talb b'umiltà huwa sejjer jismana għaliex hu imħabba. Nitolbu l-ewwel nett tal-Knisja li inti tqaddes bil-preżenza tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min jaħdem bla ħeda biex iġib il-paċi fid-dinja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min ibati għal verità u għal ġustizzja bit-tama li jseħħu il-wedid tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina meta nħobbu u naħfru bħalma int tħobb u taħfer lilna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missieri tjieba li fis-satna tiegħek ħejjejt post għal bnedmin kollha, iftħilna qalbna għal-liġi l-ġdida ta' ibnek u għenna ngħixuha bil-ferħ u bis-sempliċità fuq din l-art sa ma niġu infaħruk għal dejjem fis-sema fejn inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqaddsa kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa tat-tjieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għaliex jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja kollha tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull dussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek sabiex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li meta kien sejjer biex minn rajħebati ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U hekk ukoll wara l-ikla, Ġesu ħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għaliex dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U minn ċekont tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sehem minn dan il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar ukoll mulej fil-Knisja tiegħek imxerda madwar id-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħennu wkoll għalina nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni imqazzalhom ta' Alla Marija, tal-Arus tagħha San Ġużepp, tal-Apostli u tal-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnik. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa, bħala aħwa, u li l-istess missier ngħidu dik it-talba li Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, wala ddaħħalniex fit-tinġib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena u l-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Molej Ġesu, int li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għattija is-sliem u l-għaqda li ntrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġesu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Bħala aħwa nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla Ad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu il-ħaruf ta' Alla il-ħaj li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħinja dawk li ġew mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqrix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex arħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' żunitna u nimxu il-qoddim fit-triq it-tajba bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej ma'kom U miegħek ukoll. u jberikkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi u l-imħabba ta' Kristu. Nraddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li nhar il-Ħadd li ġej il-Quddisa tad-9:09 ta' filgħodu mhux se tixxandar fuq TVM iżda fuq TVM News Plus. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-ħrajn semmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u ħol-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli t-tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tieni misteru, meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titent kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-denqi. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern,
ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Ta' Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħrisna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Jom Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti jomna, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrina d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru, meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli titint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek jaħfrilna d-nubitna eħlisna min-nar tal-infern u ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Islima lik li lek jinajtu għalli xaħna it-turufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nikpu u nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Eja mela avukata tagħna dawallejna dak lajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-Missier ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddirilhom. jissieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu ilqa' talb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Omm ta' Kristu, Itlob għalina. Omm il-Knisja, Itlob għalina. Omm tal-ħnina, Itlob għalina. Omm tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Omm u xebba, Itlob għalina. Omm it-tama, Itlob għalina. Omm l-iżjed safja, Itlob għalina. Omm l-iżjed nadifa, Itlob għalina. Omm bla teba, Itlob għalina. Omm li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. Omm tal-aġeb, Itlob għalina. Omm tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Omm ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Omm ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdussija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-fertana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu is-Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri tal-avorju, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana imtella fis-sema, Itlob għalina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina Qaddisa Omm Alla, Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u it-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej Giuseppi u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om għaddet Giuseppi, kun missiera lina ukoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni.
Amen. San Giuseppe, San Bastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Prega, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. Nitolbu. U għala li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u tad-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla ħeda dak rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu is-Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.